Fost ix-xhieda tal-lum l-Ispettur Wayne Camilleri mill-Iskwadra ta' kontra l-Omiċidji li qal li fl-interrogazzjoni Carmelo Ciantar qal li beda jħoss rimors għal li għamel madwar satejn wara d-delitt imma fil-konfront ta' Dennis Mifsud biss. Qal ukoll li meta staqsuh x'kien jagħmel kieku ġew qraba oħra, Carmelo Ciantar qal li probabbli kien jisparalhom ukoll. Huwa kkonferma li Ciantar qal li aġixxa fis-saħna tal-mument. L-Ispettur Wayne Camilleri xedt li Ciantar kien arrestat fil-Most ta' ftit wara qtil u fil-karozza tiegħu instabet arma ta' tip shotgun imgeżwra f'kutra. L-awtopsja wriet li Mifsud intlaqat b'tir f'rasu fil-waqt li Aġus kellu 3 tiri, 2 f'sidru u 1 f'rasu. Xedt li l-għada ta' qtil wieġeb kważi għal kull mistoqsija u kkonferma telefonata li fiha qal li s-sieħba tiegħu Agnes tiltomlok il-fniek. Dwar l-art li kienet Agnes qal dakinhar għamel ġurnata fl-għalqa bl-arma miegħu u l-ewwel wieħed li tfaċċa kien Dennis Mifsud. Xedt li lill-pulizija qallhom Dennis lanqas jaf x'laqtu għax sparalu tirġa' rasu. Ciantar kompla jgħid li baqa' fiż-żona u siegħa u nofs wara tfaċċa Anthony Aġus u malli niżel mill-karozza taħt 3 tiri. Fl-interrogazzjoni Ciantar qal li ħass li kellu jagħti lil Anthony b'kutra għax beda jitħassar il-kelb. Mistoqsi mill-avukat tad-difiża Franco De Bono jekk f'każ ta' bniedem bi ħsibijiet li jneħħi ħajtu bidu il-pulizija kellix iġġib psikjatra u mhux espert mediko legali, l-Ispettur Camilleri qal li Dr. Mario Scerri serraħ ras il-pulizija li ma kienx hemm bżonn ta' eżamijiet ulterjuri. Mistoqsi jekk Ciantar qalx li għamel dan fis-saħna tal-mument, l-Ispettur Wayne Camilleri ikkonferma. Franco De Bono staqsa lill-Ispettur u minnu li dakinhar filgħodu Agnes keċċietu b'ta' fuq senduqu u Camilleri wieġeb li ma jafx jekk dan kienx il-każ. Xedt ukoll l-espert forensiku Matthew Grima li qal li meta analizzat traċċi tal-porvli ġew elevati 67 partiċella minn qiti l-emenija ta' Carmelo Ciantar, sidru, il-jeans, il-bwiet u wkoll mill-karozza.